Naħseb kulħadd sema bl-isem Houdini. Houdini kien wieħed mill-aqwa illużjonisti nqattrat id-dinja. U sar famuż fi żmien meta ma kienx hemm la internet u lanqas television. Ir-radju kien għadu jibda jfaqqas. Fil-fatt Houdini kien ismu tal-park laqas kien ismu veru, isem li ħa minħabba ammirazzjoni li kellu għal prestiġjatur Franċiż Jean-Eugène Robert Houdin. Ismu propja kien Eric Weiss u twiled fil-faqar bħala ludi tal-Ungerija fl-1874. Meta kellu 4 snin, il-ġenituri tiegħu migraw lejn l-Amerika flimkien ma' 4 ħutu oħra u żewġ aħwa oħra twildu fl-Amerika. Eric beda jaħdem fiċ-ċriki bil-ftit xogħol li seta' jsib, tallem il-maġija u wara beda jesperimenta bil-ħrib. Jaħrab minn manetti, jaħrab minn ktajjen, kaxxi tal-merkanzija, xkejjer u ħbula. Kien jipprova kollox. Fil-maġija kien jgħid li jagħmel l-iżgħar u l-akbar illużjoni. L-iżgħar waħda kien li jibla numru tal-abar tal-ħjata joħroġhom marbutin spazjati bħajta minn ħalqu. U l-akbar li jisparixxi l-junfat. Imma l-aktar li sar magħruf kien bil-ħrib minn manetti u anki minn ġakketta li kienu jużaw biex jikkontrollaw dawk b'mart mentali violenti. Kien jitfgħu anke f'ċelel tal-ħabs u taħt l-ilma u kien jirnexxielu joħroġ qawwi sħiħ. In-naħa l-oħra tal-Atlantiku kien hemm il-kittib Sir Arthur Conan Doyle li semmejtilkom fil-vlog numru 10 fuq ir-ritratti tal-Feris. Dan kien kirurgu u kittib famuż li ħoloq il-karattru tad-detective Sherlock Holmes. Imma kien iffissa fl-ispiriti u kien jemmen bisħieħ li tista' issir komunikazzjoni magħhom. Meta sema b'Houdini affaxxina ruħu, kien ċert li Houdini kellu xi qawwiet speċjali. It-tieni mara tiegħu ta' Conan Doyle, Jean, saret medium u kienet tallega li tikkomunika mal-ispiriti. Kellhom anki ritratt flimkien li fih kien jidher l-ispirtu tat-tifel li kien miż-żgħir. Fid-dar kien jgħidu li kien jgħix magħhom spirtu. Dak kien itihom il-pariri, ħafna drabi il-pariri kienu jiffavorixxu ħafna xewqat tal-mara. Imma insomma. Houdini minnaħa l-oħra kien miżewweġ l-assistenta tiegħu bess u qatt ma kellhom tfal. Kellu rabta kbira ma' ommu li kien iħobbha mħabba tal-ġen. Aktar u aktar meta missieru ma tantx seta' jitratta tajjeb għax spiċċaw la xogħol u għexu faqar kbir. Meta mietet ommu fl-1913 kienet trauma kbira għal Houdini. Kemm il-darba marant mediums biex jipprova jikkomunika magħha imma dejjem ħareġ disappuntat. Minkejja li wieħed kien ir-Renju Unit u ieħor kien fl-Istati Uniti, Conan Doyle u Houdini kienu ġabdew jikkorrispondu bl-ittri. Meta Houdini żar l-Ingilterra ltaqgħu komplew jissudaw il-ħbiberija tagħhom, imma baqgħu ma jaqblux fuq it-twemmin fl-ispiriti. Conan Doyle kien konvint u kien membru attiv tal-Ghost Society u Society for Psychic Research. Kien nefaq ħafna flus eluf biex jipprova li l-ispiriti veru jeżisti. Houdini minnaħa l-oħra kien diżillus u aktar ma jmur aktar sar xettiku. Aktar tard wasal iż-żmien għal Conan Doyle li jżur l-Amerika u jerġa' jiltaqa' ma' sieħbu Houdini. Kien mistieden minn Houdini għal laqgħa ta' Society of American Magicians, għaqda li għadha teżisti sal-lum u hemmhekk baqa' affaxxinat u mbella ħjara l-illużjonijiet ta' Houdini u sħabu. Imbagħad pattilhom għax impressjonhom huma ta' ġab projector u rjom biċċa filmat li kien qed jinħadem ibbażat fuq ktieb tiegħu The Lost World. Fih kienu jidhru d-dinożawri, Houdini baqa' mistaġeb kif irnexxielhom jiffilmjaw lid-dinożawri ma kienx jaf fuq it-teknika tal-film salu dak iż-żmien. Imma l-istorja ma spiċċax hemm. Conan Doyle offra lil Houdini li jagħmlu seans biex jikkuntattjaw lil ommu. Houdini ma qalx le. Kif qedtilkom il-mara ta' Conan Doyle kienet medium u kienet tispeċjalizza f'dik li kienu jsejħula kidba spiritika. Kienet bħal tintilef u tibda tikteb dak li suppost kienu jiddettawla u jgħidu l-ispirti. U hekk għamlet ma' Houdini, kitbet messaġġ elaborat ta' mħabba ta' Houdini lil-bina. Imma Houdini ma ħareġ impressjonat xejn. L-ewwel nett il-messaġġ kien bl-Ingliż fil-waqt li ommu meta kienet għadha ħajja kemm kienet talmet 4 kelmiet bl-Ingliż. Fuq l-ittra kien hemm ukoll imħarbex salib. Ommu ma kienx nisranija, kienet ta' reliġjon Ludija. Dakinhar kien eluq snina u ma semmit xejn dak il-messaġġ. Il-messaġġ kien fih ħafna kliem sabiħ imma kien bla sugu, mhux tab xejn. Houdini ħassu diżilluż. Minn dak iż-żmien żdiedlu bl-ikraħ ix-xettiċiżmu u minkejja l-ħbiberija li kellu ma' Conan Doyle qajjem kruċjata kontra l-mediums u ħada qatta bla ħabel kontrihom, speċjalment għal mod kif kienu jabbużaw mill-vulnerabbli, dawk li kien mitilhom xi ħadd żagħżugħ u minnhom dawk kien hemm ħafna dak iż-żmien peress li kien hemm diversi gwerer. F'Halloween
Il-31 ta' Ottubru 1926 Houdini bmiet peritoniti akuta. Il-mara tiegħu kienet ftemet miegħu li jekk imut qabilha jipprova jikkomunika magħha. Kienu ftehmu fuq xi kliem sigriet li juża biex tkun taf li veru hu. Kull sena fl-anniversarju ta' mewtu kienet tagħmel sejans u tistieden l-aqwa mediums biex tara jistgħu xi waslu xi messaġġi minn għandu, naturalment li jinkludu dak il-kliem sigriet. Wara 10 snin bla suċċess, fl-1936 iddeċidiet li ma tkomplix. Kienet tgħadż minn biżżejjed u Houdini baqa' ma kellimix. Nittama li din l-istorja oġbitkom u riġġelkom ukoll tkunu ftit aktar kritiċi f'dak li tisimgħu, ftit aktar xettiċi bħalma kien wara kollox Houdini. Nirringrazzakom tal-li għattu tisimgħu, nispera li niltaqgħu fi vlog ieħor, nispera li tagħmlu li like ukoll u jekk ikolkom xi kummenti ibgħatu li email fuq xettiku@gmail.com u sa dan it-tant ċaw il kulħadd.